Spettaklu mill-isbaħ ta' sfin sinkronizzat mal-mużika fl-ewwel pixxina ta' daqs Olimpiku fil-Gżira Awċija ra l-bidu ta' kapitlu ġdid tal-istorja tal-isport f'Għawdex. Dan kif l-erba' filgħaxija ġie inawgurat il-Pavilion sportiv u Aquatiku fil-qalba tal-kapitali Awċija li mifrux fuq medda ta' 5,000 metru kwadru ta' art se joffri faċilitajiet sportivi u akwatiċi fuq ġewwa ta' kwalità għolja għall-użu lokali, nazzjonali u internazzjonali. Dan il-Pavilion jinkludi numru ta' faċilitajiet li joffru firxa wiesa ta' disċiplini sportivi, minn pixxina ta' daqs Olimpiku sa' spazji speċjalizzati u żoni oħrajn ta' attività fiżika. F'dan il-Pavilion apart l-awm, atleti u sportivi jistgħu jipprattikaw ukoll disċiplini oħrajn fosthom il-basketball, il-volleyball, il-netball, il-badminton, il-handball, il-padel u l-squash. Il-binja għandha wkoll sala mibnija apposta l-ġinnastika, l-isfin, it-table tennis u l-arti marzjali. Ma' TVM News bil-pixxina State of the Art fl-isfond, Paul Dimek, il-Viċi President tal-Klabb Aquatiku ta' Għawdex Otters, spjega kif dan il-proġett huwa game changer għall-atleti u tfal Awċin. Kif jgħidu l-Ingliżi game changer għall-logħob akwatiku kollu, qabel konna nittrenjaw biss fis-sajf ma' sal-forn u fix-xitwa l-atleti tagħna kienu jkollhom l-iskariġġ jaqsmu Malta 4-5 darbit fil-ġimgħa biex jagħmlu sija training. Dak l-iskariġġ waqaf issa ħajjieqaf bil-faċilità li hawn faċilità eċċellenti, m'għandhomx għalfejn jmorru iktar Malta, għandna l-coaches tagħna hawnhekk. Ovvjament xi darba titmur Malta biex tilab il-logħob, imma beħsibna wkoll inġibu xi logħba u Għawdex ukoll jilagħbu. Ħadd aħjar mill-atleti infushom ma jista' jitkellem dwar l-importanza ta' proġett bħal dan. Kienet mikallef żagħżugħ Awċi li sa ftit ilu kien ikollu jaqsam il-fliegu kull darba biex jipprattika l-isport li tant iħobb, spjega kif dan il-proġett se jiffaċilitalu il-ħajja ta' kuljum. Il-fatt li titrenjaw f'pixxina flok baħar ħajjejnek għaliex l-ilma tal-pixxina huwa itqal tal-baħar u bħala Awċi ħaj naqsilna ħafna transport. Ikon aktar ħin matul ġurnatena bħala student. Kont għatta ġurnat tiegħi ix-xogħol tal-iskola għamlu l-iskola. Wara training norqod, ifisser fuq 6 sat il-qatta l-iskola, ifisser ħaterna ħafna il-faċilità. F'diskors waqt l-inaugurazzjoni, il-Prim Ministru Robert Tabela qal li bit-tlessija ta' dan il-proġett f'Għawdex infetħu l-bibien għal sportivi internazzjonali li jagħtu valur addizzjonali lill-Gżira Awċija. Il-Prim Ministru tenna kif dan huwa wieħed minn kullana ta' proġetti li qed jibdlu lill-Gżira Awċija u jsaħħu l-aspett komunitarju u soċjali li tant huma importanti biex tinżamm l-identità Awċija. Fl-inaugurazzjoni tkellem ukoll il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri li nota kif dan huwa l-ewwel proġett tax-xorta tiegħu f'Għawdex li jirrappreżenta l-qalba ta' viżjoni ċara u konkreta għall-iżvilupp sportiv f'Għawdex. Spjega kif bil-fatti Għawdex qed titpoġġa fuq il-mappa Ewropea bħala destinazzjoni sportiva li toffri l-aqwa faċilitajiet sportivi bi standards internazzjonali u dak li għal snin twal kien biss weda fuq il-karta illum sar realtà grazzi għall-Gvern li wettaq dak li wiegħed. Intant wara li intemm l-avveniment u l-Prim Ministru iltaqa' mal-atleti tal-water polo ma' tisfira ta' suffara tal-coach il-Prim Ministru waddab il-ballun f'mossa li markat il-bidu tal-ewwel logħba water polo f'din il-pixxina.